Inkomplu niskopru l-istorja meravigliużi tal-muturi u fil-fatt maħna l-ġon Baldacchino u wasanna f-periodu interessanti ħafna. Tal-lema senu Triumph? Dan huwa 1949. Għawek naraw diġa li l-Gerder Fox Pitch diġa beda l-hydraulic. L-hydraulic fork, ġifiri naraw li Triumph jad bil-hydraulic fork u koll, diġa. Biss, l-eżempju għadu rigid xorta, biss saw f'da Triumph issa naraw svilup. Li apparti narġaw naraw l-instrumentation fil-tank biex baqa xi ħaġa li kważi nistgħu ngħidu off the shelf. Mistess dak intank qabel il-gwerra. Ta' dak il-dashboard bla l-loġġi ħanejdulu hekk u kollox f'dejk. Issa qed naraw l-avolja riġed biex peress in-nies kienu mdorrijin bir-riġed. Dan imbagħad għandu beda sistema ġdida ta' suspension. Is-suspension hedha dik li ngħidulha spring hub. Forsi nispjegaw telespettaturi, l-idea hija li issa kien hemm shift ċaqli għalej muturi ktar komdi. Eżatt, dik ix-shift ta' maturi ta' muturi ktar lejl kumdità u l-kumdità apparti li diġa kellna l-hydraulic front fork, issa mar morna wara. Daqsxi suspension fork. Wara li kellhom it-Triumph bdew bil jgħidula spring hub. Spring hub kienet hub, kienet ir-rota u l-hub kien imkabbar mimli bil-molol u kien hemm travel ta' xi 2.5-3 inches sejra l-fuq u l-isfel. Ġuri suspension inkorporata ġo l-ħab? Inkorporata ġo l-ħab. Jitlaw jinżel mar-rota. U jek minn s-sejr zbal, l-ideja kienet li ma jurux molol il-motor jisat konvenzjonali, jider kif kien jider l-antika. Kien jider l-antika, dek rigid, xorta, u kien hemm vantaġġ ieħor fuq għall-oġġett, illi min kellu diġa motor rigid, kellu xi motor anki tal-gwerra u ta' qabel il-gwerra, seta' jixtri dil-famuża spring hub u jbidlu jekk irid naqra ta' kumdità u baqa' bl-istess motur. Barra minn hekk hawnhekk naraw żvilupp kbir fil-magnissa, s'issa tkollna dejjem singles il-biċċa l-kbira, l-komuni kien singles. Hawnhekk ħareġ il-kunċett ta' twin. Da' twin għal volja tara single. Twin engine, imma dik il-fatt illi hu l-dizinjatur Edward Turner rid xorta jara kunċett ta' single cylinder, għax single cylinder kienet il-moda. U bil-kunċett ta' single cylinder kun ma kabbara daqsxejn il-barra, ħareġ twin engine. U mhux għax tara ġiex exhaust pipes, ma tindunax. Kien hemm single cylinder qabel li kienu joħorġu bil-twin exhaust. Dak kienu il-twin exhaust dak kien hekk gosti, issa mhux gosti, issa għandna ġiex ċilindri. Ġifieri. U allura inti diġà għandek motor twin b'daqsxejn suspension bil-hydraulic forks u alla volja għadna wkoll xorta bis-sarċ pereżempju għadna l-kunċett ta' sejt saħjar għadu ma daħalx. Għadna kollox sarċ. Meta tajt sarċ? Is-sarċ huwa single seat ġifieri, saddle seat. Saddle seat u miskien il-piljen kien ikun fuq l-isponza fuq f'dal każ għandu naqra suspension fuq spring hub imma kieku għandu dal-motur kieku jgħid fuq kull daqqiet ta' triq jieħodha il-piljen. Mbagħad, ifimni, kien hemm kunċett ieħor ta' wara l-gwerra. Tinsiex li l-gwerra qed ngħidu kien hemm il-faqal, kien hemm nies producers tal-mutur li rridu jaraw kif sa jżidu l-beħħ. U kien hemm l-idea tal-famuża autocycle. Autocycle hija bicycle b'motur. Bicycle b'magna. U l-magna hija il-Villiers narġaw. Ġarajnija l-Villiers. Ġarajnija qabel iva hawnhekk qed naraw il-manifattur li huwa Norman qed jagħmel ġust il-bicycle kifini bil-frame bit-tamp kollox u xtara magna ment il-Villiers. Two-stroke? Il-magna two-stroke bħalma dejjem tipikament Villiers ġifieri kif spjegajna anke qabel kemm jixtru l-magni u dejjem jagħmlu mutur differenti. X'kellu vantaġġ da? Waħda mill-vantaġġi kienet prezz. Barra prezz ġifieri kienet ukoll li bniedem li għandu bicycle issa jista' jixtri bicycle bil-magna ma jaqbax jaqdef. Ma jkunx hemm dak il-qabża kbira. Ma jkunx hemm dak il-qabża kbira bil-forsi jkun hemm mutur. Barra minn hekk jekk bniedem jitħajjar hemm ċans li jitħajjar li jixtri mutur. Għax issa jgħid dażajra li hija ħankabbar. Allura inti bda kien hemm ukoll ħaġa oħra li qed ninsew ix-shortage of petrol, eh? Importanti li inti bil-gallun li kien jirnexxi li jiddobba jagħmel ġimgħat jiġri jekk jista' jkunu. Waqt li b'muturi bħal da, speċjalment forsi da, peress li twin, ma tantx kont tiġri daqshekk. Spjega li daqsxejn fuq dan il-mutur qed nara xi aġġeġġi li. Il-mutur huwa sempliċi huwa frame ta' bicycle. Furketta Gerder kif kienet waru pre-war ġifieri imma Gerder żgħira, Prestige.
ġeġġi speċjali mandu xeħ li dak huwa ċok biex ma tinżilx għaċ-ċok hemm isfel jew biex naqqas il-cables minn fuq il-handlebar, għandek it-trottle bil-lever trottle mhux bit-twist trottle, break it bħal bicycle litteralment, front and rear bil-lever bħal bicycle. U kull m'għandek. Fih żewġ ktajjen. Ovvjament waħda l-pedali. Waħda l-pedali u waħda biex ikun direct drive għal true clutch mal-magna. John, li għadna ma rajna imkien huma radiators. Sissa li tkellimna fuq kollox. Vera, fil-fatt, jekk ninsemmu l-magni two stroke, il-ditta Scott kienet diġà qed tipproduċi magni two stroke bil-kunċett ta' water cool. Ġifieri radiators kienu diġà jeżistu. Biss qatt ma saru popolari. Qatt ma saru popolari, ġifieri ma huwa kunċett li ngħidu da xi ħaġa moderna, mhijiex moderna, kienu diġà jeżistu u baqgħu jisgħu mal-żmien twil ġifieri. Bħala two stroke tarġa' mhux bħala four stroke. Mela, perjodu interessanti direttament wara l-gwerra, biss imbagħad fil-50s xorta. Saru żviluppi interessanti oħrajn. U aħna l-ġimgħa d-dieħla lejx iex ħanħarsu għadur. Il-ġimgħa d-dieħla ġifieri issa wara li qed inlaqtu l-affarijiet minn fuq l-iskaffa tal-manifatturi, qed bil-flus li qed jippruvaw daħlu l-manifatturi minn dal-bejħ ħanejtek, irid jagħmlu l-iżviluppi ġodda. U tara żviluppi ġodda bħal pereżempju suspension mod ieħor, kuluri wkoll, u anke tip ta' magni. U forsi jikbru anke ċilindrata. Grazzi John, ħafna żviluppi ġodda li qatt irridu nħarsu lejhom, nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Pju suspension mod ieħor, kuluri wkoll, u anke tip ta' magni. U forsi jikbru anke ċilindrata. Grazzi John, ħafna żviluppi ġodda li qatt irridu nħarsu lejhom, nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla.